Minna ħatija nista' ngħid li saftit tal-ħinilu ma kontx naf bih dan il-filmat, però ġifieri nistgħu naraw daqsxejn hemmx kwistjonijiet tal-legalità fih, il-fatt li qed jiġi mxerred huwa jidher li huwa pornografiku hemm il-legalità, però rridu nidħlu anke forsi f'elementi oħrajn, il-persuni li qegħdin jidhru fih l-età tagħhom u affarijiet bħal dawn. Baqgħu jidħlu xi rapporti oħrajn mingħand persuni oħra li jidher li kienu jidhru f'dawn ir-ritratti li ġew imtellajn u bħala cybercrime unit aħna l-legalità prinċipali li qegħdin investigaw f'dan l-istadju hija t-tixrid ta' materjal pornografiku fil-persuna ippubblika materjal li huwa pornografiku u ċirkulah lil persuni oħrajn. Bħala pulizija aħna qegħdin naraw anke l-aspett kriminali għalkemm forsi jkun hemm ċertu sitwazzjonijiet li persuni jkunu forsi ġabuhom ruħhom bidejhom minħabba misjudgment minnaħa tagħna bħala pulizija jidher li hemm ksur tal-liġi kriminali u fl-obbligu li ninvestigaw ukoll. Persuna adulta tista' tieħu ritratti intimi tagħha nnifisha, tista' dawk ir-ritratti tixxarjhom b'mod privat ma' sieħeb jew ma' sieħba tagħha li hemm illegali mill-aspett kriminali once li dak ir-ritratt jibda jiġi ppubblikat jew inkella ċirkulat.